Id-Direttorat tar-Restawr għaddej b'restawr fuq il-Kappella ta' Santa Marija f'Ħaltarxien. Ix-xogħol ta' restawr fuq din il-kappella ilu li beda mill-Lulju tas-sena l-oħra. L-ewwel fażi tal-proġett rat it-tlestija tar-restawr fuq il-faċċata tal-kappella kif ukoll fuq il-kampnar. Minn fuq il-faċċata tneħħew siment u żeba' tul iż-żmien li l-ħaddiema kienu għaddejjin bix-xogħol irriżultaw diversi affarijiet interessanti. Tispjega dwar dan il-perit ta' dan il-proġett Ivana Farrugia. Tal-każ pereżempju aspett interessanti ħafna kien waqt li t-tindif dak li skoprejna kursitajiet sar waqt it-tindif bħal pereżempju il-graffiti li juru fuq il-kampnar minnhom is-żewġ taħwa l-inizjali ta' żewġ taħwa li fl-1909 kienu responsabbli mill-kostruzzjoni tal-istess kampnari. Aspetti li qabel ma kinux apprezzati biżżejjed issa jistgħu jitgawdew mill-pubbliku. Li konna qed inneħħu diversi strati ta' żeba' li kien hemm fuq il-Madonna ħareġ bassoriljev tal-skultorju mal-mantar tal-Madonna li qabel ma setax jiġi apprezzat. Issa x-xogħol fuq din il-kappella se jkompli bir-restawr tal-ġnub u fuq l-istruttura tal-kopla. Waqt żjara li jagħmel f'din il-kappella, il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici qal li d-Direttorat tar-Restawr bħalissa jinsab impenjat jaħdem fuq restawr ta' kappelli oħrajn. Il-Ministru qal li dan ir-restawr jgħin biex inkabru nsaħħu l-wirt nazzjonali u nibżgħu għal dawk l-affarijiet li ħallewna mis-sirietna, filwaqt li qal li huwa dmir tagħna li nipproteġu u nikkonservaw postijiet ta' interess bħal dawn.